tfal, ġieli kont f'xi lezzjoni ta' xjenza u qalulek kif issir ix-xita, jew kont f'xi ġurnata tas-sajf u tinduna kemm huwa importanti l-ilma meta jaqbadna l-għaġġ. L-ilma huwa importanti ħafna fil-ħajja, mhux biss għax nixorbuh, imma permezz tiegħu naħslu u nnatfu, insaqqu u nkabru. Nhar l-10 ta' Novembru hija l-ġurnata dinjija għax-xjenza favur il-paċi u l-iżvilupp. Bħalma l-ilma huwa importanti għall-ħajja, l-istess ix-xjenza. Mingħajr ix-xjenza ma niskoprux mediċini ġodda, modi ta' fejqan ġodda, jew insiru nafu b'affarijiet li qed jikkawżaw ħsara lilna u lid-dinja. Għalhekk, il-prayer space li ser nagħmlu llum jisimha xita u xjenza u għaliha għandna bżonn vażett kbir, krema tal-leħja, kulur tal-ikel u pipetta. Imla l-vażett 3 kwarti bl-ilma u f'tazza separata itfa' ftit ilma u miegħu ħallat il-kulur tal-ikel. Kompli imla l-vażett bil-krema tal-leħja. Aqbad il-pipetta u ibda ħu l-ilma kulurit u itfgħu fuq il-krema tal-leħja. L-istess bħal meta l-isħab fis-sema jintelab ħafna ilma u tibda nieżla x-xita, meta x-shaving cream jimtela, dan jibda jniżżel l-ilma kulurit bħax-xita. Wara li tosserva dan l-esperiment, inġabar ftit u itlob talba ta' tifħir lill-Alla. Faħħar lill-Alla tax-xita, tal-ħolqien u fuq kollox tax-xjenza u x-xjentisti. Itlob sabiex ikompli jkattar iżjed xjentisti intelligenti li jibżgħu għall-ħajja. Saħħa tfal, sakemm nerġgħu niltaqgħu!